Ta' kuljum fl-Arms Limited qegħdin jidħlu mijiet ta' ilmenti dwar il-pis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma min għax ma jkunx jiflaħ iħallas u jipprova jasal fi ftehim mal-Arms u min għax ma jkunx jaqbel mal-kont mibgħut. Fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena daħlu għand l-Arms total ta' 160,000 ilment jew kuntatt mill-pubbliku. Dawn kienu maqsuma bejn dawk li saru b'telefonata, dawk li saru b'email u dawk li tħallew fuq l-answering machine. Fi 8 xhur kien hemm kważi 118,000 kuntatt bit-telefon. Bejn wieħed u ieħor 470 telefonata kuljum. B'email kien hemm kważi 40,000 ilment mill-konsumatur fejn kienu jintbagħtu 160 email kuljum. Fuq l-answering machine mbagħad daħlu 3,400 ilment ieħor, medja ta' 14 kuljum. L-ilmenti mill-konsumaturi daħlu fl-istess ħin li bejn l-2009 u l-2010 intefqu ma' 300,000 euro f'konsulenzi. L-ikbar spiża aktar minn 200,000 euro marret għand il-Mita, l-aġenzija li taqa' taħt il-Ministru Austin Gatt. Fil-Parlament il-Ministru Tonio Fenech kien qal illi l-Arms qed tuża fost l-aktar sistemi avvanzati fl-Ewropa biex toħroġ il-kontijiet ta' dawl u l-ilma. Għal-liċenzja ta' dan is-software, l-Arms ħallsu lill-kumpanija IBM ma' 2,750,000 euro fuq medda ta' 4 snin.